Se nkomplu naħdmu biex niddefendu isem pajjiżna u nerġgħu niksbu reputazzjoni tajba. Kien dan kliem il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi Mario De Marco meta kien qed jirreaġixxi għar-rapport tal-Manival dwar Malta. Mario De Marco jinsisti li l-Partit Nazzjonalista mhux ser jippermetti li Malta tispiċċa blacklisted minħabba n-negliġenza u l-kritika ħarxa li ġibet fuq il-Gvern Laburista. Mario De Marco qal li fir-rapport tal-Manival li huwa kumitat mamul minn esperti barranin, pajjiżna weħel fil-ġlida kontra l-ħasir tal-flus minħabba li Muscat ħataf u dajjef l-istituzzjonijiet. U jekk l-affarijiet jibqgħu sejrin hekk u pajjiżna jiġi blacklisted, dan se jwassal għal numru ta' riperkussjonijiet. L-ebda persuna serja li trid tinvesti f'ċentru ta' servizzi finanzjarji serju u se jmur jagħmel dan ġu pajjiż li huwa blacklisted. Għalhekk il-konsegwenzi huma kbar. L-għonet għaliex minn tista' tattira iktar nies ta' reputazzjoni, din net qed tirriskja il min jinsab diġà joperaw Malta jitlaq għal ġurisdizzjoni iktar serja. Min-naħa tagħha, Deputat Nazzjonalista Kristi De Bono qalet li l-konsegwenzi jistgħu jkunu ferm gravi fuq pajjiżna u l-ekonomija tagħna, mod speċjali fuq setturi li joffru x-xogħol lil eluf ta' professjonisti u żgħażagħ. Jisaħqet li pajjiżna jinsab fi kriżi bil-gvern mu jagħmel xejn dwar dan. F'9 minn 11 il-aspett qegħdin below average. Kristi De Bono talbet għal azzjoni immedjata kif pajjiżi oħrajn jistgħu jibdew iħarsu lejn Malta bħala tax haven u bekk jonqos il-kummerċ u x-xogħol. Jeħtieġ li tittieħed azzjoni konkreta u ppjanata minn dan il-gvern biex terġa' tissaħħaħ u tiġi restawrata reputazzjoni ta' pajjiżna. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-President ta' Forum Professjonisti Partit Nazzjonalista Graham Bencini u l-President ta' Solidarjetà Ħaddiema Partit Nazzjonalista Ivan Castello.